F'din katakezi sisti se nkomplu nirriflettu dwar l-Ispiritu Santu fil-ħajja tal-Knisja, il-bżonn ta' tiġdid fil-ħajja tagħna bħala nsara, tiġdid li jiġi mill-Ispiritu Qaddis. U fl-istess ħin qed nippruvaw anke nsiru nkunu iktar midħla tal-Ispiritu Santu, nsiru nafu aktar lill-Ispiritu Santu fil-ħajja tagħna. Rajna diġà f'serje ta' katekeżijiet l-Ispiritu Santu fil-ħajja ta' Ġesu. Issa sejrin naraw eżistijaj ftit simboliżmi illi fil-Bibbja aħna nsibu dwar l-Ispiritu Santu. Is-simboliżmi huma simboliżmi, jiġifieri ħanaraw 8 simboliżmi tal-Ispiritu Qaddis. Ovvjament l-Ispiritu Santu huwa xejn minnhom, però kull simboliżmu jagħtina hekk ftit dawl ħiel tal-ħidma u l-personalità tal-Ispiritu Santu. Is-simboliżmi minn simboliżmi li ħanaraw fil-kelma tal-Alla li jirrappreżentaw l-Ispiritu Santu huwa l-ilma, l-unzjoni, is-siġil, in-nar, is-sħaba u d-dawl, l-id, is-saba u il-ħamiema. Dawn huma 8 simboli tal-Ispiritu Santu eżisti li insibuhom fil-kelma tal-Alla. Ħanarawhom wieħed wieħed u nħalluhom kompletuna dawl dwar il-persuna tal-Ispiritu Santu fil-ħajja tagħna. L-ewwel wieħed huwa l-ilma li ħanaraw eżisti. Hekk is-simbolu tal-ilma jfisser il-ħidma tal-Ispiritu Santu b'mod partikolari fil-magħmudija. Aħna kif nafu nitamdu mill-ilma u mill-Ispiritu. Għaliex l-ilma? Għaliex fl-ilma wara li l-saċerdot jitlob li l-Ispiritu Santu jinżel f'dak l-ilma, is-saċerdot fil-fatti fil-magħmudija għodu attenti taraw ipoġġi jdejh fl-ilma. Meta nbirku l-ilma fil-velja tal-lajt il-kbir impoġġu l-blandun fl-ilma li hu s-sinjal ta' Kristu. Mela b'dik il-barka bl-inżul tal-Ispiritu Santu fuq dak l-ilma, l-ilma jsir sinjal sagramentali li jagħti l-grazzja. Ġifieri mhux sinjal biss li jidher minn barra l-ilma, imma jsir sinjal li jagħti l-grazzja. Allura tanto biex nitalmu anke l-kelma sinjal sagramentali effikaċi. Effikaċi għax jagħti l-grazzja mhux biss ifisser l-ilma huwa sinjal ta' twelid ġdid, tal-ħasil midnub, tal-ħajja ġdida. Ma l-ilma fil-magħmudija mhux biss ifissirha imma jagħti din il-grazzja ta' twelid ġdid. Sinjal allura li jfisser u jġib dan it-twelid ġdid ġewwa fina li aħna nitwildu mill-ġdid il-Ġesu. Nitwildu mill-ġdid fi Kristu. Nitwildu mill-ġdid fil-relazzjoni tagħna mal-Alla, fil-ħajja ta' Trinità. Ek dan is-simboliżmu tal-ilma San Pawl fl-ewwel tal-Korintin kap 12 ek vers 13 ek hemm minnhom jgħid aħna mamdin fi spiritu wieħed, aħna l-koll xrobna minn spiritu wieħed. Ek l-ilma u dak li inti tixrob. Allura qed jgħidilna anke dan is-simboliżmu li mhux biss San Pawl ma Ġesu nnifsu eżistijej. Ġesu innifsu jitkellem mill-Ispirtu bħala ilma. Meta jgħid ħajjiġi min jindu bilaċ San Ġwan kapitlu 7 jiġi għandu jixrob u minnu joħorġu xmajjar tal-maħaj u San Ġwan jgħid l-Evanġelista mbagħad jgħidilna u dan kien qed jirriferi għall-Ispirtu Santu li kien għadu ma natax għax Ġesu kien għadu mhux glorifikat. L-istess għandna dan l-ilma li joħroġ mill-kustat ta' Kristu fuq is-salib. Nifdulu ġembu minnu ħareġ dem u ilma. Dak l-ilma huwa simbolu tal-Ispiritu Santu. Mela l-ilma eżisti jifakkarna fl-Ispirtu li jagħti il-ħajja ġdida, il-ħajja tal-imħabba, il-ħajja tat-Trinità ġewwa fina. It-tieni elementi li nsibu fil-kelma tal-Alla, element qawwi ħafna, hija l-unzjoni, l-anointing, iż-żejt, id-dilka biż-żejt, ma speċjali biż-żejt ta' żebbuġa. Is-simboliżmu tal-unzjoni jew id-dilka biż-żejt hu marbut mal-Ispiritu Santu b'mod intimu ħafna fil-Bibbja. Insibu li anke San Ġwan fl-ewwel ittra tiegħu kapitlu 2 vers 20 u vrus 27 jitkellem minn din id-dilka mill-unzjoni mill-griżma huma kollha l-istess kliem dan, dilka, unzjoni, griżma tal-Ispirtu. U forsi diġà hawnhekk tibda ilkom xi ħaġa sistij. Aħna
fis-sagrament tal-mamudija, fis-sagrament tal-griżma tal-isqof u fl-ordni sagri aħna nindilku biż-żejt. Għandna żejt fil-mamudija nindilku b'żewġ tidlu, b'żewġ tipi ta' żjud, iż-żejt tal-katekumeni u iż-żejt tal-griżma. U biż-żejt tal-griżma nerġu nindilku bih fil-sagrament tal-griżma tal-isqof u nerġu nindilku bih fis-sagrament tal-ordni sagri. Meta xi ħadd isir saċerdot jew isir isqof jerġa' jintilek dan iż-żejt. Għaliex dan iż-żejt huwa sinjal li jagħti l-grazzja tal-Ispirtu Santu, simbolu tal-qawwa tal-Alla. Ġesu aħna ngħidulu Kristu. Ġesu Kristu mhux huwa l-kunjom ta' Ġesu. Fil-fatt tkun iktar eżatta kieku ngħidulu Ġesu il-Kristu. Kristu tfisser il-midluk, the anointed one. Issa aħna l-koll Kristi biex ngħidlek. Aħna l-koll midluka. Aħna l-koll ġejna midlukin, anointed bil-qawwa tal-Ispirtu Santu fil-mamudija u fil-griżma tal-isqof. U aħna s-saċerdoti aħna wkoll irċevejna din id-dilka. Din id-dilka eżistijaj hija s-sinjal tal-qawwa tal-Ispirtu Santu. Aħna midlukin b'din il-qawwa tal-Ispirtu. Ġesu jgħidilna intom tirċievu l-qawwa meta jiġi l-Ispirtu Santu fuqkom u tkunu xhieda tiegħi f'Ġerusalemm, fil-Ludija, fis-Sammarija u fit-truf kollha tal-art. Aħna eżistijaj irridu nemmnu li l-inna ġiet mogħtija il-qawwa tal-Ispirtu. L-istess qawwa li ġiet mogħtija lil Ġesu fil-mamudija fix-xmar Ġordan. Aħna l-koll anointed, aħna għandna l-unzjoni tal-Ispirtu Santu fuqna. Irridu ninfetħu għall-qawwa tal-Ispirtu, għal din l-unzjoni. Mela iż-żejt li aħna nużaw ifisser id-dilka tal-Ispirtu. Anka iż-żejt eżisti fil-griżma tal-morda, id-dilka tal-morda. Meta aħna nitolbu mal-morda, fis-sagrament tal-morda nitolbu l-Ispirtu Santu biex jinżel fuqhom bit-tqejjed tal-idejn, impoġġu jdejna fuq il-marid, u bid-dilka tal-żejt li hija talba ta' fejqan. Talba li tagħti l-grazzja tal-fejqan. U għalhekk eżisti jew nirrealizzaw, iż-żejt aħna għandna fil-Knisja Kattolika għandna tradizzjoni ta' diversi żjud fejna fien, jina mill-Isla u meta konna żgħar kien hemm ħafna popolari żejt ta' Redentur, per eżempju. Illum il-ġurnata diversi anka prayer groups kopru żejt imbierek li barka speċjali fuqu biex nitolbu mal-morda bih. Għaliex żejt? Għaliex iż-żejt huwa s-sinjal tal-Ispirtu Santu. Iż-żejt huwa s-sinjal tal-Ispirtu Santu. Allura ejjew anka fejn għandna daw it-tipi ta' żjud fil-Knisja, fejn għandna daw id-devozzjonijiet, jew niskopru l-valur vera tagħhom. Dak iż-żejt huwa s-sinjal tal-Ispirtu. Ta' Pino pereżempju wkoll jużaw dan iż-żejt partikolari. Hekk hija ħaġa sabiħa, tradizzjoni sabiħa fil-Knisja. Dan iż-żejt hija ħaġa ħafna biblika ifakkarna fil-qawwa tal-Ispirtu aħna midlukin. Imbagħad it-tielet simbolu tal-Ispirtu Santu fil-Bibbja huwa is-siġill. Is-siġill, the seal. Dan is-siġill huwa ħafna qrib mal-unzjoni tal-Ispirtu Santu, mal-anointing tal-Ispirtu. San Ġwan kapitlu 6 vers 27 jgħidilna illi dwar Ġesu li Alla immarkaħ bis-siġill tiegħu. U huwa fi Kristu lil missier mbagħad li jimmarka lilna bis-siġill tal-Ispirtu. Araw daw fit-tieni ittra il-Korintin chapter 1 verse 22, l-Efesin chapter 1 verse 13 u chapter 4 verse 30. X'in huwa s-simbolu tas-siġill? Is-siġill huwa juri l-effett tal-grazzja tal-Ispirtu Santu fuqna li ma titħassar qatt, li l-unzjoni tal-Ispirtu tħalli fina dan is-siġill li ma jitħassar qatt. Meta konna żgħar fit-talim tad-dottrina kien jgħidulna iħalli il-karattru fina. Il-karattru fina ġifieri xi ħaġa li ħadd ma ħajħassarha fik. Hekk l-Ispirtu Santu eżisti għandu dil-qawwa li bl-anointing bl-unzjoni tiegħu jimmarkak f'ħajtek. Hekk naħseb jekk noħduha
bil-mod Malti meta tgħid tara dik immarkatni f'ħajti, jiġifieri tgħaddi minn esperjenza li dunnu ħadd ma jista' jħassarilek, pożittiva u negattiva, tibqa' timmarkak, tinfluwenzak, għandha marka fuqek. Aħna hekk l-Ispirtu Santu jimmarkana b'mod partikolari bi 3 sagramenti: il-mamudija, il-griżma u l-ordni sakri. Il-mamudija, il-griżma tal-isqof u l-ordni sakri. Juruna kif l-Ispirtu jagħtik marka lilek. Fil-mamudija jimmarkak bħala liben adottiv tal-Alla. Fil-griżma jimmarkak bil-qawwa tiegħu biex tgħix il-missjoni tal-Nisrani, u fl-ordni sagri jimmarkak bħala Kristu ieħor li tista' taħfer id-nubiet, tikkonsagra l-Eukaristija, xandar il-kelma tal-Alla, tfejjaq il-morda fis-sagrament tal-morda. Hekk tik marka. U din marka ma titlaqqa teżisti. Dan is-siġil jibqa' fina huwa siġil permanenti, jagħtina karattru spiritwali li ma jitħassarx. Ir-raba' aspett eżistijej huwa in-nar. In-nar huwa simboliżmu ieħor li aħna insibu fil-ħajja tal-Lut tal-insara fil-Bibja. Kif li ma jfisser it-twelid tal-ħajja ġdida li jagħtina l-Ispirtu Santu, in-nar huwa simbolu tal-qawwa tal-imil tal-Ispirtu illi jġeddidna. Mela l-ilma iwellidna turina l-ħidma tal-Ispirtu li jwelled. In-nar turina l-qawwa tal-Ispirtu li jġeddet, jagħmilna ġodda. Il-profet Elija skont il-ktieb ta' Bin Sirak, chapter 48 verse 1, jgħidilna li qam qisu nar u l-kelma tiegħu kienet tqabbad bħal torċa. Il-profet Elija li fl-ewwel ktieb ta' Slaten, chapter 13 minn 38 sa 39, insibu li bit-talb tiegħu niżżel nar mis-sema fuq is-sagrifiċċju fuq l-olja tal-Karmer. Ġbiha tan-nar tal-Ispirtu Santu li tibiddel kull ma jmiss. Mela jekk l-ilma huwa simbolu tal-Ispirtu li jwellet, jekk iż-żejt huwa simbolu tal-Ispirtu Santu li jidlikna bil-qawwa, jekk is-siġil huwa simbolu tal-Ispirtu Santu li jimmarkana, in-nar huwa simbolu tal-Ispirtu li jitrasforma. L-Ispirtu Santu kull ma jmiss jibidlu, jekk iridu naraw fl-Ewkaristija sistijaj, meta s-saċerdot jitlob l-Ispirtu Santu jinżel fuq il-ħobs u l-inbit, jibdilhom. L-Ispirtu Santu minn għandu l-qawwa li jibdel. In-nar, għaliex anke n-nar b'mod naturali jibdel. In-nar jitrasforma. Aħna meta npoġġu xi ħaġa fuq in-nar jitrasforma minn xi ħaġa li ma tistax tikola għal xi ħaġa li tista' tikola, pereżempju. Ġwanni il-Battista eżisti naraw illi il-kelma tal-Alla tgħidilna li hu kien ħabbar illi hu għammed bl-ilma imma ġej minn waqwa minnu Ġesu li ġej biex jagħmilna bl-Ispirtu u bin-nar Luqa 3:16. U Ġesu darb'oħra jgħid nar ġejt inqabbad u kemm nixtieq li diġà qabad. Sal-Luqa chapter 12 verse 49. U dak in-nar qed jgħidilna l-Ispirtu Santu f'kelma waħda ġej qed jgħid jiena l-Ispirtu Santu ġejt inqabbad fuq din l-art. Kemm nixtieq li diġà qabad dan l-Ispirtu Qaddis. Niftakru anke f'Pentekoste l-Ispirtu Santu fl-Atti tal-Apostli chapter 2 verse 3-4 jinżel fuq l-Apostli forma ta' ilsna qishom tan-nar. Eżisti naraw l-Ispirtu Santu in-nar huwa simbolu ta' il-fatt li l-Ispirtu jibbidel. Kissa eżisti aħna kemm għandna bżonn dan in-nar tal-Ispirtu Santu illi joħroġna, jibdilna, jitrasformana minn nuqqas ta' entużjażmu, minn ċerta apatija fil-ħajja tagħna. Hekk ejjew nitolbu n-nar tal-Ispirtu. Ejjew naqbdu kemm għandna bżonn eżistijej insara mimlijin nar. Noqgħdu attenti. San Pawl darba minnhom fl-ewwel ittra Tessalonkin chapter 5 verse 19 jgħidilna ixxekklux l-Ispirtu. Nista' ngħidha b'mod ieħor tkunux fire extinguishers fil-Knisja. Ejjew ma nitfux in-nar tal-Ispirtu Santu, tafu x'nu fire extinguisher, meta jaqbad in-nar tmur titfih. Aw ċerti nies eżistejli fil-Knisja huma fire extinguishers. Illi kif l-Ispirtu Santu jibda jaqbad x'imkien jagħmel xi ħaġa, jridu naraw kif nikkontrollaw u nitfuh. Imma l-Ispirtu Santu huwa minn dak it-tip ta' nar eżisti li ma tsibx kontroll tiegħu.
bħal meta ġiri n-nar jaqbad fil-foresti u tal-fire engines ma jsibux il-kaptu tiegħu. L-Ispirtu Santu ekku fil-Knisja, jekk ximpruvaw nitfuh minn ximkien jaqbad minn ximkien ieħor. U jalla eżisti inħallu l-Ispirtu Santu. Jew ma nkunux fire extinguishers u fil-Knisja ma nix nkunu fireman. Nies li nitfu in-nar, għandna nkunu nies li inqabtu, anzi, nkunu strumenti biex in-nar tal-Ispirtu Santu jaqbad fil-ħajja tagħna u fil-ħajja Knisja. Il-ħames simbolu li nsibu tal-Ispirtu Santu fil-Bibja huwa is-sħaba u d-dawl u morru flimkien. Mhumiex mifrudin dawn iż-żewġ simboli manifestazzjonijiet li nsibuhom kemm fit-Testament il-Qadim u nsibuhom ukoll fit-Testament il-Ġdid. Din id-dija eżistijaj, din il-glorja ta' Alla li l-moħħ tal-bniedem ma jistax jarafha. Mose iltaqa' ma' din id-dija fuq l-għolja ta' Sinaj, l-Eżodu kapitlu 33 minn vers 9 sa 10. U naraw li din is-sħaba, din id-dawl jimxi u gwida mal-poplu ludi fid-deżert. Nistgħu naraw referenza għal dan fl-Iktib ta' Eżodu chapter 40 minn vers 36 sa 38 u anka fl-ewwel ittra l-Korintin chapter 10 minn vers 1 sa 2. Naraw anka fit-Testament il-Qadim li meta Salamun jiddedika t-tempju fl-ewwel Ktib ta' Slaten chapter 8 minn vers 10 sa 12, il-glorja, is-sħaba tal-mulej, ix-xekinaħ, il-glorja timla it-tempju sal-punt li s-saċerdoti kellhom jaqgħu mal-art fil-veru sens tal-kelma għax din il-preżenza ħadet over kollox. Kolkom ċans aqrawha l-ewwel Ktib ta' Slaten chapter 8 minn vers 10 sa 12. L-Ispirtu Santu huwa din id-dija, huwa din is-sħaba illi anka fit-Testament il-Ġdid insibuh fil-ġraja ta' trasfigurazzjoni. Meta Ġesu f'sallu qiegħda b'mod ħafna ċar jitbiddel jitla fuq l-għolja, Luqa chapter 9 vers 34-35 tiġi sħaba u min ġo sħaba jinstema leħen jgħid dan u ibni il-maħtur isimgħu lilu. Hija din l-istess sħaba eżistijaj li ħadet minn quddiem għajnejn id-disċipli lil Ġesu fl-Atti chapter 1 vers 9 meta Ġesu jitla s-sema. U hija din is-sħaba dan id-daw li qed juri il-Ġesu meta jiġi lura fil-glorja tiegħu. Imma din is-sħaba hija sinjal tal-Ispirtu Santu. Huwa Ġesu illi f'din is-sħaba aħna nistgħu niltaqgħu miegħu permezz tal-Ispirtu u għall-Ispirtu li ħal Ġesu u l-Ispirtu li jerġa' jġib il-Ġesu f'nofsna. Mela din l-isħaba l-Ispirtu Santu eżistijaj insibu anke f'dan is-simbolu ta' sħaba. Kif taraw dawn huma kollha simboli illi l-Ispirtu Santu fil-verità issa l-Ispirtu Santu l-ewwa ilma, l-ewwa żejt, l-ewwa siġiel, l-ewwa nar, l-ewwa sħaba, l-ewwa dawl, l-ewwa id kif ħanaraw, l-ewwa seba, l-ewwa ħamiema. L-Ispirtu Santu huwa persuna kif ħanaraw il-qudiem. Għandu l-personalità sieħa tiegħu. Daw is-simbolizmi juruna ftit il-karattru u l-ħidma tal-Ispirtu Qaddiż. Is-sitt sinjal tal-Ispirtu illi sejrin naraw huwa lit. Interessanti sistijaj idejn Ġesu fil-Vanġelu għandhom ċerta importanza. Ġesu pereżempju kien ifejja il-morda billi jpoġġi idejh fuqhom. Pereżempju San Mark chapter 6 verse 5, chapter 8 verse 23. Ġesu birek it-tfal bidejh, San Mark chapter 10 verse 16. L-Apostli Ġesu eżistijaj jibatom, u mhux l-Apostli biss, il-kull min jemmen, ġifieri intu kol jekk temmen, biex jqedu jdejhom fuq il-morda u dawn ifiqu. San Mark chapter 16 verse 28. U mbagħad naraw l-Apostli għamlu dan, chapter 5 verse 12, chapter 14 verse 3. Dik li teżistijaj it-tqejjid tal-idejn ta' Ġesu u tal-Apostli tal-min jemmen hija dik li hija simbolu tal-Ispirtu Santu. Dan is-simbolizmu joħroġ ċar ukoll il-fatt li anke l-Knisja fil-bidu fit-Testament il-Ġdid l-Atti tal-Apostli l-għoti tal-Ispirtu Santu kien jingħata bit-tqejjid tal-idejn tal-Apostli. Ipoġġu idejhom fuq in-nies u n-nies jirċievu l-Ispirtu Santu. Għanna dan fl-Atti chapter 8 minn vers 17 sa 19, chapter 13 verse 3, chapter 19 verse 6.
Dilli taħna narawa wkoll fis-sagramenti llum il-ġurnata eżisti. Meta aħna pereżempju fil-griżma tal-isqof, l-isqof ipoġġi jdejh fuq il-persuna u jagħmel l-asnjal tas-salib, jidilha ħud don is-siġil tal-Ispirtu Santu. Fil-griżma tal-morda għandna tqejjed tal-idejn ukoll fuq il-persuna marida. Fl-ordinazzjoni tas-saċerdoti għandna tqejjed tal-idejn fuq rashom hija kollha simbolu tal-fatt li l-Ispirtu Santu qiegħed jinżel fuq il-persuna li fuq aħna npoġġu jdejna. Anka waqt il-konsagrazzjoni fil-quddiesa, is-saċerdot jiftaħ idejh fuq il-ħobs u l-inbit meta jitlob l-Ispirtu Santu biex jinżel fuqhom. Allura qed naraw kif l-idejn huma sinjal tal-preżenza tal-Ispirtu. Hawnhekk ukoll eżisti drawwa sabiħa bejna l-insara li aħna nitolbu fuq xulxin. Mhux nitolbu biss għal xulxin, nitolbu fuq xulxin, nitolbu ma' xulxin. U din drawwa li ħeġġitkom għaliha. Li inti tpoġġi jdejk fuq ras fuq l-ispalla tal-persuna b'mod prudenti u tagħmel talba dak il-ħin stess għall-persuna li titolbok titlob għaliha. Għandna bżonn nagħmlu din il-qabża milli nitolbu għal xulxin. Għalli nitolbu fuq xulxin, ma' xulxin. Din hija tradizzjoni sabiħa fil-Knisja u għandna bżonn nirġu niskopruha. Illum hawn gruppi li din skopruha b'mod qawwa ħafna, però mhix ta' xi grupp partikolari din, ta' xi moviment partikolari, din tal-Knisja kollha. Hekk, prova xi darba meta xi jgħidlek itlob għalija, jgħidu nitlob miegħek issa. Poġġi jdejk fuq u jekk ikun marid, b'mod prudenti tpoġġi jdejk fuq il-parti marida jekk dan hu possibbli u tagħmel talba mulej jibgħat l-Ispirtu tiegħek fuq dan ħija uħti u f'ismek nitolbok fejqu. No, talba sempliċi mill-qalb, bil-fidi. U l-impoġġi jdejna huwa sinjal eżisti. Sinjal tal-Ispirtu qattis. Kemm hija sabiħa kemm għandna bżonn niskopruha dejjem aktar fil-mixja tagħna. Is-seba' sinjal tal-Ispirtu Santu, simbolu tal-Ispirtu huwa is-seba'. Ġesu f'Salluqa chapter 11 verse 20 meta jibdew jattakkaw li qed ikeċċix jaten bil-qawwa tax-xitan, Ġesu jgħid, u bis-saħħa bis-seba' ta' Alla li jinkeċċix jaten. Simbolu tal-Ispirtu Santu, seba' ta' Alla huwa simbolu tal-Ispirtu Santu. Dina nistgħu naraw eżisti fl-Antik Testament meta Mosè irċieva l-10 kmandamenti, l-10 kelmiet fuq it-twavel, dawn jinkitbu bis-seba' ta' Alla. Alla jikteb il-kmandamenti bis-seba' tiegħu. L-Eżodu, chapter 31, verse 18. Fil-fatti, it-tavla vera li fiha Alla se jikteb il-liġi vera tiegħu, il-liġi tal-imħabba, it-tavla hija qalbna u s-seba' li biha jiktibha huwa l-Ispirtu Santu. U din jgħidilna San Pawl fit-2 Korintin, chapter 3, verse 3. L-ittra ta' Kristu f'data fidejn Pawlu imiktuba bl-Ispirtu tal-ħaj mhux fuq it-twavel tal-ġebel iżda fuq it-twavel tal-laħam tal-qalb. L-Ispirtu Santu huwa hekk dan is-seba' simbolu tal-Ispirtu. Jekk xi ħadd minnkom qatra s-salib ta' San Damjan, il-famuż salib li kellem il-San Franġisku, jgħidu Franġisku mhux sew il-Knisja tiegħi, dak is-salib huwa ikona tal-misteru kollu ta' Kristu, id-batija, l-passjoni, il-mowt, il-qawmin ta' Ġesu, it-tluħ ta' Ġesu fis-sema u l-inżur tal-Ispirtu Santu. Tgħidu l-fejn l-inżur tal-Ispirtu Santu? Ħarsu n-naħa ta' fuq tas-salib u taraw semiserkilu fih seba' propju huwa sinjal tal-inżur tal-Ispirtu Santu. Is-seba' huwa sinjal tal-Ispirtu. L-aħħar sinjal li ħanaru tal-Ispirtu Santu huwa il-ħamima. L-ewwel mument li fakkarna fil-Bibja żgur meta Noè, meta waqaf id-dilluvju u tiġi il-ħamima bil-simbolu tal-żebbuġa, simbolu anke tal-paċi, simbolu tal-ħajja ġdida li jissejjem fuq l-art wara d-dilluvju, ktib tal-Ġenesi, chapter 8, minn vers 8 sa 12. Allura l-ħamima marbuta mat-tiġdid mal-ilma tad-dilluvju. Hija l-preżenza tal-Ispiritu Santu marbuta mal-mamudija eżisti. Fil-fatti, għax fil-mamudija aħna niġġeddu. Huwa f'dan id-dawl ukoll l-Ispiritu Santu jinżel forma ta' ħamima fuq Ġesu fil-mamudija. Għandna dan l-ilma issa mhux tad-dilluvju mal-ilma tal-Ġordan u din il-ħamima li ħadd tiġi wkoll li huwa l-Ispiritu Santu. Vitturini dan l-Ispiritu li jibqa' fuq Ġesu. Jibqa' fuq Ġesu.
mill-ħamiema hija l-preżenza doċli tal-Ispirtu li jiġi u jaqaf fuqna fil-ħajja tagħna. Hija il-preżenza li ġib il-paċi, li ġib it-tiġdid. Ħutna nsara ortodossi jeżistijej u l-insara kattoliċi tal-Ist għandhom drawwa li flok tabernaklu kif għandna aħna l-Ewkaristija iżommuha fil-kolumbarium li dan huwa kaxxa tal-metalli kollha forma ta' ħamiema li tkun imdendel fuq l-artal. U dina hija sabiħa ħafna. Hekk xi darba anke tmorru pereżempju l-quddiesa ta' ħutna l-Kattoliċi Griegi, aħna komunement hawnhekk jgħidu l-quddiesa tal-Papas tal-Griegi. Jekk tmorru l-belt taraw illi fuq l-artal hemm din il-ħamiema tal-ħadid u fiha hemm l-Ewkaristija, hemm is-sagrament. It-tabernaklu ta' ħutna Ortodossi u nsara Kattoliċi tar-rit Biżantin, tar-rit Grieg, flok tabernaklu bħalna għandhom l-Ispirtu Santu, ħamiema forma tal-Ispirtu Santu, illi fiha hemm l-Ewkaristija għaliex huwa l-Ispirtu Santu li jagħtina l-Ġesu. Eżistih. Hekk, u allura rajna dawn is-simbolizmi tal-Ispirtu. Ifakkarkom x'kienu. L-ilma, l-unzjoni, is-siġell, in-nar, is-sħaba u d-dawl, l-id, is-saba u l-ħamiema. L-Ispirtu Santu mhux xejn minnhom, però kollha kemm huma ifakruna fil-ħidma tal-Ispirtu fil-ħajja tagħna. Hija l-eżistijej inħallu iktar l-Ispirtu Santu jaħdem fina u nesperjenzaw il-qawwa tiegħu fina u permezz tagħna.